Waqt attività politika l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela aċċenna li l-opportunitajiet tax-xogħol għandhom jibqgħu jinħatfu mill-Maltin u l-Awċin, avolja l-partiċipazzjoni ta' ħaddiema barranin fis-suq tax-xogħol ta' pajjiżna hi kruċjali. Dan fi sfond tal-Labour Migration Policy bilan li min jidħol jaħdem f'pajjiżna se jkun biss meħtieġ għall-ekonomija ta' pajjiżna. Ma nistgħux inħallu l-affarijiet kif kienu f'dawn l-aħħar snin, le. U għalhekk li se ndaħlu din il-Labour Migration Policy li se tkun tenfasizza l-ħiliet tal-ħaddiema barranin jidħol biss ġewwa pajjiżna minn is-suq tax-xogħol jeħtieġu niżguraw li min jidħol ikun imħarred sew għalhekk diġà daħħalna l-skills pass fis-settur tal-ospitalità fost oħrajn u li niżguraw ukoll li l-ħaddiema barranin li jaħdmu ġewwa pajjiżna ma jkunux qed jagħtu xi kontribut biex jitnaqsu l-pagi tal-Awċin u tal-Maltin. Jien irrid li l-aqwa opportunitajiet jibqgħu jaħtfuhom il-ħaddiema Awċin u Maltin kollha u li l-kontribut tal-ħaddiema barranin irid iservi biss biex il-livell tal-għajxien tagħna jibqa' dejjem jitla' l fuq. Sa dan it-tant il-Prim Ministru kundanna l-aġir tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Kummissarju Malti nominat Glenn Mikallef. Xeħtulu kwerela. Jiġifieri rapport lill-Pulizija biex jinvestigaw kriminalment, biex jippruvaw iċabsuh ftit tal-jiem qabel jingħata l-kariga ta' Kummissarju Ewropew kif ingħata l-fiduċja mill-membri parlamentari Ewropej. Araw għal xiex jaslu. Araw għal xiex jaslu biex ikasbru isem pajjiżna barra minn xtutna. Però daqskemm u medin jagħmlu dan l-attakk jien se ngħidulhom ħankun ċar ħafna li l-Glenn se nkun qiegħed niddefendih bis-saħħa kollha. Il-Prim Ministru tenna li matul dawn l-aħħar snin kellna sfidi li ħallew impatt kbir fuq kull wieħed u waħda minna, imma dan il-Gvern huwa dak li jipproteġi u issa rridu nħarsu lejn il-qabża fil-kwalità. Rridu nħarsu lejn il-qabża tal-kwalità illi jmiss. Għalhekk qegħdin mhux ċassi imma infasslu il-viżjoni Malta l-2050, viżjoni li tittoħodna l-ewwel sal-2035 b'targets li huma ċari, settur jaqqat ieħor l-infrastruttura, l-enerġija, s-saħħa, l-edukazzjoni, is-suq tax-xogħol. Imma hekk li tippjana li f'kull settur inti taf fejn sejjer.